Jum ieħor ta' żieda qawwija fil-każi ġodda ta' coronavirus hekk kif fl-aħħar 24 siegħa instabu 154 każ ieħor ta' COVID f'pajjiżna. 6 persuni oħra kienu ddikjarati li fiequ mill-virus. Fortunatament għal jum ieħor ma kienux rapportati mwiet iżda l-każi attivi qed ikomplu tilgħin u issa jgħoddu ma' 782 persuna. B'kollox 31,394 każ ta' COVID kienu reġistrati f'Malta minn Marzu 2020. Min-naħa l-oħra iktar minn 709,000 persuna tlaqmu f'pajjiżna bi 351,395 ikunu imlaqma b'mod sħiħ. Għalkemm ma tmemx konfermi uffiċjali jidher li f'Malta qed jiġri bħal diversi pajjiżi oħra Ewropej u l-varjant Delta li oriġina fl-Indja qed iwassal għal żiediet qawwija fl-infezzjonijiet. Fil-fatt f'6 biss pajjiżna kellu 694 każ ġdid ta' coronavirus. L-aħħar informazzjoni uffiċjali dwar dan il-varjant tmur lura l-nhar il-ġimgħa li għadda fejn il-Ministeru tas-Saħħa qal li kien hemm 7 każi attivi tal-varjant Delta. Net News ilu jumej jitlob informazzjoni aktar preċiża dwar il-firxa tal-varjant Indja f'pajjiżna kif ukoll dwar is-sitwazzjoni fl-isptarijiet, madankollu sa issa bqajna bla tweġibiet. Sadattant fuq Twitter il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li twaqfet mobile clinic fejn persuni jistgħu jitlaqmu mingħajr ħtieġa ta' appuntament. L-ewwel postijiet fejn se tkun qed tpoġġi din il-klinika mobbli huma il-Mosta, iż-Żejtun u San Ġiljan.